Arancuccine, exclusively available at Dino Fino Home. You got told. Sì, a Tarona. At Continental Cars. Frank Lehman by Gilda. One for all, Malta's favourite gift. Serata tajba u nilqakom għal prime time, l-aħħar prime time ta' din il-ġimallum nibdew il-weekend flimkien, l-aħħar weekend qabel il-miliet. Żgur li daw kollha li għadhom lura bil-preparamenti għall-miliet dan il-weekend tridu tagħmlu naqra sport speċjali biex timxu l qoddim għax issellem set laħqu tagħmlu dan il-weekend imbagħad mill-ewwel ħajjitgerbeb u ħajasal il-miliet. Wasal issa l-ħin biex nlaqgħakom mal-mistieden tiegħi tal-lejl, appassjonat tat-teknoloġija kif ukoll appassjonat tar-relazzjonijiet internazzjonali. Kompla l-istudji tiegħu fiċ-Ċina illum bir-rwol maniġerjali fiħdan tech.mt. Nilqa' miegħi lil Isaac Sammut. Isaac, s-serata tajba. Ilew kolon. Grazie tal-ċettajt l-istedina. Isaac, għandu bżon f-tid-dettalji biex nkun nista' nirreġistra kien qabel nibdew nitkellmu. Isem ukun jom? Isaac Sammut. Data ta' twelid? 10 ta' frar 1992. Dejjem festa pubblika mal għalbi. Dejjem holiday. Imwielet fejn? Imwielet għaz Żebbuġ. Residenti? Il-Melliha. Melliha. Professjoni? Jem senior manager ma' tech.mt. Senior manager ma' tech.mt. Isaac, tech.mt ġiet imwaqfa ftit ta' xurilu, ban speċifiku ta' promozzjoni ta' teknoloġija, kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Ejn isseparaw iż-żewġ relazzjonijiet tajjeb ejn nibdew lokalment. Tech.mt, x'toffri lil kumpaniji u negozji lokali? Minn mod holistiku, tech.mt tirrappreżenta settur sħiħ ta' teknoloġija. Issa l-aspett tiegħi jinux business development, aħna niktar ikonna il-kuntatt mal-negozji mal-din. Jiġifieri l-ewwel point of contact huwa t-team ta' business development. Nibdew billi nassistuhom nidentifikaw numru ta' kumpaniji li dawn qed joħolqu ċertu soluzzjonijiet innovattivi. Wara li jsir il-proċess ta' identifikazzjoni, nibdew niltaqgħu magħhom, naraw x'għandhom bħala ħtiġijiet u naraw kif nistgħu ngħinuhom b'xi mod. U niltaqgħu naħseb mat-taħlita ta' negozji kemm dawk li għandhom biss idea, ma' negozji li għadhom fil-bidu u wkoll negozji li ilhom stabbiliti jaraw forsi ċertu għajnuna minnaħa tagħna ta' bħala tech.mt. X'fien nista' ngħid li bħala pilastru l-iktar wieħed importanti għalina huwa fil-fatt l-assistance. U kumpaniji Maltin għandhom potenzjal biex ikollhom suċċess internazzjonali. Ħafna, fil-fatt meta niltaqgħu magħhom naraw li bħala Maltin bħal kull kumpaniji oħra anke internazzjonali, għax huwa tajjeb ninsemmu li aħna niltaqgħu kemm kumpaniji lokali u kif internazzjonali, xi qegħdin f'punt tajjeb li nistgħu nqablu. Li għandhom potenzjal kbir. Li hemm però hemm ċertu biża', jiġifieri anke jekk tara il-proċess normali ta' meta kumpanija tibda tagħmel internationalization, il-proċess ta' Malta jibda ta' later stage. U dik xi ħaġa li nippruvaw noħolqu iktar. Ma minn xi jibża' Isaac. Ifimni l-proċess huwa li l-proċess normali u inti li tibda domestikli u mbagħad tibda tara suq iktar internazzjonali. Il-proċess qed idum iktar fis-suq domestiku. U forsi għax huwa hija kwistjoni wkoll ta' kumdità, ġifieri intom jaraw li l-ewwel jagħmluha minn mod domestiku u mbagħad jibdew jaraw affarijiet ventures at a larger scale at a later stage. Però qed nippruvaw nħeġġuhom li m'għandekx għalfejn tistenna daqshekk biex tibda tagħmel dan il-pass sa ngħidu hekk. Isaac, semmejna li għandek għal qalbek ħafna relazzjonijiet internazzjonali u żejrin nitkellmu dwar dan minn hawn u ftit ieħor ukoll. Jekk qed nħarsu lejn l-aspett internazzjonali, Malta kemm tappella għal kumpaniji tat-teknoloġija? Qabel pandemija u kollox konna sejjin tajjeb ħafna. Kellna numru ta' inċentivi minnaħa tal-privat anke minnaħa tal-gvern li kienu qed jaħdmu tajjeb ħafna. Firmata kienet naħseb ekosistema vibranti ħafna. Waqt il-pandemija nbidlu ċertu affarijiet kellna neqilbu ovvjament kollox virtuali, però bqajna nsostnu li Malta għandha tkun l-ekosistema ħanejdu hekk l-iktar attrajenti għal ċertu investituri. U meta niltaqgħu ma' investituri barranin għadhom jaraw Malta b'lenti pożittiva ħafna. U dik tina ħafna sodisfazzjon fix-xogħol tagħna. Semmejna li għandek għal qalbek ir-relazzjonijiet internazzjonali fil-fatt speċjalizzajt l-istudji tiegħek fuq ekku xek. Ekku, ekku. Anke għamilt esperjenza ta' studju ċ-Ċina, le? Iva, jiena
2018 għamilt il-Masters tiegħi, bdejt l-Ingilterra, però ma tagħmilt perjodu ta' 3 xhur nistudja ċ-Ċina. Żgur li hemm differenza kulturali bejn Malta u ċ-Ċina? Bla dubju. Però tajjeb ngħidu wkoll li hemm rapport tajjeb ħafna wkoll bejn Malta u ċ-Ċina. Jiena meta mort hemmhekk l-iktar ħaġa li naħseb laqtitni hija t-taħlita li hemm ta' innovazzjoni, però wkoll hemm l-element tradizzjonali. U naħseb dik it-taħlita hija sabiħa immens li inti qiegħed ġo major city bħal Shanghai, qed tara skyscrapers u kollox fl-istess ħin hemm dak l-element Ċiniż biex ngħidu. U dik hija ħaġa li jiena kienet toġobni ħafna u anke bħala passionate tat-teknoloġija żviluppata ħafna ċ-Ċina. Iċ-Ċina llum il-ġurnata qiegħda titbiet ukoll mill-opinjoni ġenerali forsi ċert individwi għandhom tagħhom. Ekku, naħseb dik inbidlet ma' żmien. Bdejna b'ċertu perċezzjoni li Ċina hija magħluqa bħala pajjiż, jagħmlu affarijiet li huma differenti, m'għandhomx standard procedures li huma bħal Ewropa jew bħal Amerika. Però llum naħseb il-fiduċja fi Ċina kibret ħafna u ħafna pajjiżi qed jaraw li itejbu relazzjonijiet tagħhom ma' Ċina. U hija xi ħaġa li naħseb Malta għandha tagħmel ukoll. Inta appassjonat tal-futbol. Ukoll. Żgur li ma kienx faċli biex issegwi l-lop meta kont qiegħed hemmhekk iċ-Ċina. Fil-fatt kienet waħda mid-diffikultajiet tiegħi. L-lop ħabba time zones. Il-lop kienu jisiru fit-tlieta l-erba' ta' fil-ħodu. Bl-alarm doq fil-alarm. Eżatt, jiena kkanit ħafna tal-Juventus u biex nibda nara l-logħba ta' Champions League fil-fatt kelli noqgħod nagħmel alarm fit-tlieta ta' fil-ħodu, però ma kontx nimmissija. Kont tibda l-ġurnata tiegħek min imbagħad jew terġa' torqod? Le kont nerġa' norqod. Biex tistrieħ. Le le eżatt, kont rieda mbagħad. Isaac tkellimna dwar Tectot MT, fadlilna ftit sekondi. Min għandu jagħmel kuntatt ma' Tectot MT u għaliex? L-udjenza tagħna hija kbira. Jifi jiena mhux nibda' ħanejt li n-negozji biss għandhom jagħmlu kuntatt. Għandhom jagħmlu kuntatt anke investituri, negozji żgħar u kbar, nies li huma entrepreneurs u għandhom idea. Fi dawn nies kollha naħseb għandhom the right channels through Tectot.mt li jistgħu jikkuntattjawna through social media channels tagħna, aħna attivi ħafna, responsive ħafna 24/7 ukoll through il-website tagħna. Kif semmilkom Isaac biex tagħmlu kuntatt ma' Tectot.mt huwa faċli ħafna kemm permezz tal-Facebook tas-sit soċjali tagħhom, tistgħu tkellmuhom hemmhekk, tistgħu wkoll tagħmlu kuntatt permezz tas-sit elettroniku tagħhom u żgur li ser isibu l-għajnuna li għandkom bżonn. Isaac, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaq miegħi il-kumplament tal-fest it-tajba, ovvjament ġejn il-fest issa nixtiequ lek sena 2021 mill-isbaħ ftit rigalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaq miegħi illejla fil-fatt grazzi għal Valda Pestels li kanna numru ta' prodotti Valda faċli ħafna biex iġġorhom żgur ser isibhom utli biex tużhom fil-ħajja tiegħek ta' kuljum kif ukoll grazzi għal Slabs Thick and Big Chunky Potato Chips ideal biex tużhom bħala dips flimkien mad-dips favoriti tiegħek kif ukoll grazzi għal Vera għalli kanna numru ta' prodotti Vera ingredienti Maltin li tikkombinhom mal-ħobs Malti żgur ser jirnexxela tikkrea dak il-platt perfett. Grazzi ħafna l-kumplament tas-serata it-tajba. Żilkom it-telespettaturi nħeġġixkom sabiex taqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami minn hawn ftit ieħor l-aħħar ċans tagħkom biex terbħu l-ġackpot tagħna fi flus cash. Affordable luxury.